Grazzi, Sur President. Illejla kull min qed jarana għandu iwieġeb 3 mistoqsijiet li jmorru lil hinn minn dak kollu li seta' qal il-kap tal-Oppożizzjoni minn dak kollu li nista' ngħid jien. U abbażi tat-tweġibiet għal dawn it-3 mistoqsijiet, kull persuna, kull mara, kull raġel li hawn f'pajjiżna jista' jasal għal konklużjoni u għal ġudizzju tiegħu dwar dan il-gvern. L-ewwel mistoqsija. Il-pajjiż miexi fid-direzzjoni tajba u jien konvint illi rispettivament dak li jkun kif jivvota f'elezzjonijiet ġenerali hawn konsens fil-pajjiż illi il-pajjiż miexi fid-direzzjoni tajba.